Iċ-Ċentru Nazzjonali Interattiv għax-Xjenza l-Esplora reġa' fetaħ il-bibien tiegħu wara li għaddiet l-imxija tal-coronavirus. Esplora ħal prekawzjonijiet kollha neċessarji sabiex iċ-ċentru jkun jista' jerġa' jiftaħ għal pubbliku biex joffri esperjenzi edukattivi u ta' divertiment immirati kemm għat-tfal iżda anke għal ġenituri tagħhom. Iċ-Ċermen Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Polucino Orlando esprima sodisfazzjon tiegħu li ċ-Ċentru Esplora kien ippreparat li jiftaħ il-bibien tiegħu għal pubbliku immedjatament kif ingħata l-gwida mill-awtoritajiet tas-saħħa lokali. Ftit jiem qabel ma ftaħna ġibna uffiċjali tad-Dipartiment tas-Saħħa biex nassiguraw ruħna li l-miżuri li introduċejna huma adekwati. Għalulna li mhux biss huma adekwati li huma over and above dak li huwa mistenni minn Visitor Center u kważi talmu mill-esperjenza tagħhom meta għamlu visit għall-Esplora. Dr. Polucino Orlando qal li minn barra dawn il-miżuri li ħaddiema ħadu ħsieb li jduru dawra l-post b'interventi li s-soltu ma jkunux possibbli. Irrikonoxxa wkoll il-preparamenti li saru mill-membri kollha tat-tim tiegħu fejn saħaq li dawn ħolqu diversi esperjenzi ġodda. Ryan Ruggier, wieħed mill-ħaddiema tal-post, spjega li dawn ġew iddisinjati biex jieħdu vantaġġ mill-fatt li jnaqqas l-ammont ta' persuni li jistgħu jeħtlu fil-post f'ħin wieħed. Wieħed mill-esperimenti li sar fuq dawk li attendew kien dak li għandu x'jaqsam mal-peace. Il-fatt li hawn inqas nies jippermetti wkoll li jkun hemm atmosfera aktar intima biex nispjegaw ix-xjenza ta' x'inhu jiġri. Jiġifieri b'dan il-mod aħna nkunu nistgħu anki l-viżitaturi tagħna nispjegawlhom b'mod aktar interessanti wkoll. Fuq ġewwa t-tim tal-Esplora ħaħsib li joħloq esperjenzi oħra msejħin trails li jiżguraw li kemm iż-żgħar kif ukoll il-kbar jistgħu iqattgħu siegħa żmien f'ambjent sigur. Spjegaj daqsxejn il dawn il-viżitaturi kif taħdem il-kunċett ta' densità. Ġifieri tfajna frott komuni li nsibu mant il-greengrocer ġol ilma u hawnhekk il-frott beda jiflowt jew inkella jereq fil-qiegħ tal-kontenituri tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.